Il-Gvern Laburista tiħares lejn kull sfida mingħajr kreattività u ideat. M'għandux idea x'jista' jagħmel differenti. Min-naħa l-oħra l-poplu Malti Wawċi qed jara fil-Oppożizzjoni Nazzjonalista hi proattiva u qed tistabbilixxi l-miri fejn trid tasal u l-proposti li jistgħu jagħmlu l-pajjiż aħjar. Sostna dan il-kap tal-Oppożizzjoni u kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech meta fil-Parlament għala id-dibattitu dwar l-abbozz ta' liġi ppreżentat mill-Partit Nazzjonalista biex itejjeb it-trasparenza fl-Awtorità għall-Ambjent u r-Riżorsi l-ERA. U llum il-poplu Malti Wawċi jaf huwa konvint li din l-oppożizzjoni proattiva qiegħda tistabbilixxi dawk il-meti fejn trid tasal. U fuq kull suġġett ġimgħa wara ġimgħa qegħdin noħorġu u qegħdin nipproponu u qegħdin nistabbilixxu x'inhuma l-miri, x'inhuma l-pjanijiet, x'inhuma il-proposti li jistgħu jagħmlu dan il-pajjiż aħjar. L-abbozz ippreżentat mill-Partit Nazzjonalista li l-Gvern vota kontrih kien jipproponi fost oħrajn li l-laqgħat tal-Bord tal-ERA jkunu miftuħin għal pubbliku, aktar opportunità biex pubbliku u NGOs ikunu jistgħu jresqu ir-rappreżentazzjonijiet tagħhom u l-vot u d-deċiżjonijiet tal-Bord tal-ERA ikunu pubbliċi. L-abbozz kellu l-appoġġ ta' diversi NGOs ambjentali kif ukoll ta' ġurnali ewlenin. Bernard Grech qal li għall-Partit Nazzjonalista l-ambjent hu priorità assoluta u meta jirreferi għall-ambjent, l-ambjent huwa kull fejn ikun il-bniedem u fil-ġimgħat li ġejjin se joħroġ b'aktar proposti konkreti. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista diġà ddikjara x'se jagħmel biex Ħondoq ir-Rumien Foundation ikun salvat. Tenna li b'differenza tal-Partit Laburista, il-Partit Nazzjonalista għandu viżjoni ċara u determinazzjoni li pajjiżna jimxi l qudiem. Bernard Grech qal li l-Gvern ikkopja proposti tal-Partit Nazzjonalista fejn jidħol is-serq feħlas lil pubbliku għall-elettriku ġenerat mill-pannelli u rrefera wkoll għas-serq li qed isir fit-tariffi tad-dawl u l-ilma. Bernard Grech qal li jittama li l-Gvern jindirizza iżda jekk le il-Partit Nazzjonalista wiegħed li l-flus li qed jinsterqu jingħataw lura lill-poplu. Issa nittama li jindirizzawha. Però jekk mintkom se tindirizzawha intom, aħna għamilna l-weda li se nirritornaw lil Maltin u Lawċin b'50 miljun u jista' jkun iktar skont ovvjament għax kull ġurnata jiżdied l-ammont lura fil-bwiet tan-nies. Gvern Laburista li għamel flagship tiegħu propju l-enerġija u l-iktar li jaffeċ huwa fl-enerġija u fl-ambjent. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista temm li fil-waqt li kulħadd għandu dritt li jagħmel l-iżvilupp u l-gwadan, fl-istess waqt kulħadd għandu dritt li jgħix f'daru b'dinjità u b'mod seren.